ġibit waħda wara u bl-oħra quddiem. Kien iż-żmien fejn il-Luna Park kien se jerġa' jirritorna f'pajjiżna. Hekk kienu qalulhom l-iskola. Turu qatt ma kien mar il-Luna Park qabel f'ħajtu u baqa' impressjonat hekk kif sema lill-għalliema tgħidilhom dwar dan. Kulħadd l-iskola kienet jitkellem dwar il-Luna Park. Anki fil-kuruturi fuq in-notice boards kien hemm il-posters imwaħħlin. Turu kien fuq ix-xwiek sabiex la jirritorna d-dar jgħid kollox lill-ġenituri tiegħu sabiex iwebbilhom imorru sal-Luna Park. Ma laħaqx wasal id-dar mill-iskola li ma marx dritt fuq il-mama jgħidilha bl-aħbar. Kemm kien eċitat. Il-mama qaltlu li kien ilu għal ftit snin ma jiġi l-Luna Park għalkemm hi tiftakar ukoll meta kienet ftit iżgħar. Marret mal-papà mhux darba jew tnejn u ma nasibx li kien se jgħid le jekk jistaqsih sabiex jerġgħu imorru flimkien. Turu mar biddel l-uniformi tal-iskola u ntefa' fuq id-desk sabiex ilesti l-homework li kienet tagħthom l-għalliema. Huwa għaddej jikteb moħħu kien biss fuq il-Luna Park. Kien raħ biss fuq televiżjoni u xtaq li għal darba imur jaraħ mill-viċin. Hekk kif sema ċ-ċavetta tal-bib tinfetaħ, Turu ħareġ bġirja mill-kamra sabiex jilqa' lill-papà. Il-papà malli raħ ġej b'dik il-ġirja beda jaħseb bejnu bejn ruħu x'inqala. Ma kienx soltu li Turu jaġixxi b'dak il-mod. Malajr intebaħ hekk kif Turu qallu b'dak kollu li kienu qalulhom l-iskola illi kien se jerġa' jirritorna l-Luna Park. Missieru feraħ ukoll dik l-aħbar filwaqt li taħarsa lejn martu bħal donnu rid ifakkara x'kienu jagħmlu fi żmienhom meta kien jiġi l-Luna Park. Iż-żmien li Luna Park jirritorna wasal u Turu kellu ħeġġa kbira illi jmur għall-ftuħ tiegħu. Kien ilu ġurnata jipprepara filwaqt li jistenna lil missieru ġej mix-xogħol. Bilkemm laħaq rifes l-għadba tal-bib li ma rax lil Turu ġej. Il-mama wkoll kienet qiegħda tistenna fil-kamra tal-pranzu. Il-papà malli daħal poġġa l-basket tax-xogħol ħdejn il-mejda tal-ikel u flimkien telqu lejn il-Luna Park kif kien wedu. Xi sbuħija kien hemm, hekk kif waslu, Turu baqa' impressjonat b'dak il-kobor kollu. Il-papà għad idawru sabiex jurih x'kien hemm. Turu ma rridx biss spjegazzjoni turistika ta' gwida, iżda xtaq jesperjenza l-imkien kollu li kien hemm. L-ewwel xtaq jidħol ġod-dar tal-orrur, bil-mama tibqa' barra sabiex ma tux qtajja. Wara marru fuq ir-roller coaster bit-tlieta li huma jgħidu kemm jifilħu huma u jduru u baqgħu jitilgħu fuq kull attrazzjoni li kien hemm. Żgur li Turu ma setax igerger għax ma kienx hemm xi ħaġa li ma pruvax. Ma setax jgħid l-istess il-papà għaliex bil-flus li nefaq ġibit waħda wara u bl-oħra quddiem. Tifsira. Din l-espressjoni nużawha meta xi ħadd jonfoq ħafna flus u ma jkun fadallu xejn jew kważi x'jonfoq. Fi ftit kliem xi ħadd li spiċċa fallut u bla solt.